Il-Kelliem Ewlieni Laburista l-Affarijiet Barranin George Vella qal li qatt daqs illum ma kienet diffiċli biex wieħed jissepara l-politika Barranija minn dik nazzjonali. Eżempju ċar huwa r-rivoluzzjoni fil-Libja. Waqt li faħħar il-Gvern Malti għall-għajnuna umanitarja, iddeskriva bħala muqżiża l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista li prova jħammeġ relazzjoni tal-Partit Laburista mal-Gvern Libjan matul is-snin li għaddew. F'isem il-Partit Laburista George Vella awgura li Libja ħilsa issipposta fl-istrutturi politiċi tal-Mediterran. Dwar il-Partnership for Peace waqt li qal il-Partit Laburista jħoss il-Parlament ġi maqbus, żied li Gvern ġdid ma joħroġ lil Malta mill-Partnership for Peace sakemm jara li pajjiżna jkollu poter assolut biex jagħżel x'tip ta' kooperazzjoni għandu jkun hemm. George Vella kritika lil Gvern talli ma wiex jieħu pożizzjoni aktar ibsa fuq il-kawża tal-poplu Palestinjan. Pajjiżna għandu jkollu vuċi għal Vella u dak li nemmnu fih għandna ngħiduh. Il-kelliem għall-komunitajiet Maltin ta' barra u għajnuna tal-iżvilupp internazzjonali Now il-Farrugia qal li jeżisti qbil dwar it-tisħiħ tal-International Development Aid biex instabbilanċ aħjar favur l-umanità waqt li appella għal aktar riċerka għall-benefiċċju ta' dan il-fond. Kelliem ieħor għan-naħa tal-Oppożizzjoni kien il-kelliem għall-affarijiet Ewropej u żgħażagħ Luċċjano Busuttil li qal il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea li se jkollha Malta fis-sena 2017 se tkun opportunità tad-deb għal pajjiżna.